Forsi issa klirjajt il-kabords kollha, forsi ddeċidejt illi fl-aħħar speċjali kell tal-miliet u ħatibda xi ħaġa. U x'inhu huma l-aktar żbalji komuni illi normalment isiru. Ħammistu ftit minnhom biss. Illi l-amberu huwa l-iżbal illi taħseb illi inqas ma tikol iktar aħjar. Fil-fatt kif tkellim dal-għodu anka ma' Dan u San, mhuwiex il-każ. Vera illi inti tnaqqas mit-zokkor u tnaqqas mill-luminati u taqta' il-ħelu li forsi kilt fil-miliet inqas ma tieħu minnu iktar aħjar, imma skont minn xiex. Għax imbagħad xorta għandek bżonn il-livelli ta' proteini, ta' xaħmijiet tajbin, ta' karboidrati. Biex nġibu ftit eżempji. L-iktar affarijiet naturali pereżempju, jekk insemmu l-karboidrati, il-carbohydrates, nitkellmu fuq il-frott, nitkellmu fuq pereżempju kif aħna ġefri. Mhux qed tireżel rasek. Nitkellmu fuq il-frott, nitkellmu pereżempju fuq il-patata li anke fi kwantitajiet żgħar mhux ħadd tagħmel ħsara. Nitkellmu wkoll pereżempju fuq affarijiet oħrajn illi huma bħal aġin, illum insibu anke aġin li huwa gluten free. Basta f'ammonti żgħar, però iktar huwa naturali. Jiġifieri iktar huwa dirett mill-alqa ngħidu aħna jew siġar bħal frott dejjem aħjar. Għal xaħmijiet pereżempju nsemmu affarijiet tajbin ferm bħal lews, ġews, żejt taż-żebbuġa, żejt tal-flaxseed. Illi again huwa kważi xi ħaġa purissima. Allura huwa ħafna aħjar mit-tip ta' xaħmijiet illi ħansejbu jew fil-burgers, jew f'daw il-junk food insomma li nsibu. Jekk nitkellmu fuq proteini, naturalment hemm laħam abjad, laħam aħmar ċertu kontroll, hemm il-ħut. Allura dawn li għadni kemm qed insemmi, mhix kwistjoni ta' inqas ma tikol minnhom ukoll iktar aħjar, għax hemm bilanċ bejn li tikol biżejjed, però mhux in-nieqes u mhux iż-żejjed. Għax hekk ħadd ikol in-nieqes minkejja li forsi mill-pis tista' tonqos, bħala riżultat li tista' inti tiddendel aktar u tidher iktar forsi titkemmex, tibda tixjieħ kif hawn min juża l-kelma tidher iktar kbira fl-età, eċċetera. Mela mhuwiex li titlef il-pis kollox, però kif titlef dak il-pis għax idealment il-pis li titlef ikun mix-xaħam mhux mill-masil. Però jekk ma tikolx biżejjed titlef mill-masil ukoll. Semmejna punt wieħed biss, nitkellmu aktar fid-dettall fil-ġurnati li ġejjin ġurnata wara l-oħra. Niltaqgħu.